Stajt nara bniedem taħlewa diskret ħafna u kwiet iżda fl-istess ħin intelligenti ħafna u li jieħu interess personali f'kulħadd. Ekstqar l-isqof awżiljarju Joe Gallia Kurmi meta tkellem dwar il-ħatra ta' Robert Prevost bħala l-Papa l-ġdid waqt intervent fil-programm Net Live. Elezzjoni li għalkemm kienet sorpriża għaliex Prevost ma kienx fuq ix-short lista ħafna. Il-ħatra kienet sabiħa ħafna, partikolarment għal min diġà kellu esperjenza personali miegħu. Monsignor Gallia Kurmi sostna li fil-Knisja dejjem kien hemm il-fehma li wieħed jilqażla bħal din b'fiduċja u mħabba. Fuq Net Television Gallia Kurmi semma kif ftit xhur ilu Prevost għatta ġurnata mal-Agostinjani f'Ruma, esperjenza li għenitu jara aktar mill-qrib lil Prevost bħala persuna. L-isqof awżiljarju semma wkoll kif Mejju tas-sena l-oħra kellhom laqa miegħu f'Ruma fejn derċar li Prevost huwa bniedem li jisma' u jinteressa ruħu ġenwinament fil-persuni ta' madwaru. Huwa bniedem interessanti ħafna l-istorja tiegħu, l-kwalitajiet sbieħ tiegħu li żgur se jkunu għas-servizz issa ta' dan il-Ministeru sabiħ li għandu bħala raj tal-Knisja Universali. Fuq livell spiritwali, Prevost għandu rabta profonda mal-Agostinjani u għozza kbira lejn Sant'Agustin. Kien hemm min qal li dan jista' jfisser li se jkompli fit-triq ta' Papa Leon 13 li kienu kol viċin ħafna tal-istess ordni.